Illum għaddejjin minn ħerba edukattiva. Din mhix eżaġerazzjoni. Minħabba l-gwerer, l-emigrazzjoni u l-faqar hawn mal-250 miljun tifel u tifla neqsin mill-edukazzjoni. It-tfal u żgħażagħ kollha għandhom dritt imorru l-iskola, tkun xi tkun il-qagħda tagħhom immigratorja. L-edukazzjoni hija tama għal kulħadd. Tista' ssalva lill-immigranti u r-refuġjati mid-diskriminazzjoni, mix-xbiki kriminali, mill-isfruttament. Tant hawn tfal sfruttati. Tista' tgħinhom jintegraw fil-komunitajiet li jilqgħuhom. L-edukazzjoni tiftaħ il-bibien għal futur aħjar. B'dan il-mod il-migranti u r-refuġjati jkunu jistgħu jikkontribwixxu lis-soċjetà kemm fil-pajjiż il-ġdid jew fil-pajjiż minn fejn telqu jekk jiddeċiedu li jmorru lura. U ma rridu qatt ninsew li min jilqa' l-barrani ikun jilqa' lil Ġesu Kristu. Nitolbu għall-migranti, għar-refuġjati u dawk milqutin mill-gwerra biex id-dritt tagħhom għall-edukazzjoni li huwa neċessarju għall-bini ta' dinja aħjar ikun dejjem rispettat.